Is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Laburista hi waħda b'saħħitha għal kollox differenti minn dik li għandu il-Partit Nazzjonalista. Din kienet dikjarazzjoni mill-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista stess Leonid Mackay meta l-ġimgħa filgħaxija kienet jieħu sehem f'dibattitu mas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello fil-programm Ricky Debates fuq TVM. Waqt li kompla jispjega d-diskrepanza enormi teżisti bejn żewġ partiti ewlenin, Mackay qal li fi żmien li ġej il-Partit Laburista sansitra se jkun kapaċi jiġġenera biżżejjed flus biex iħallas il-kontijiet kollha rikurrenti tiegħu ta' kuljum u dan grazzi għall-għaqal tiegħu fit-tħaddim ta' flusu matul iż-żmien fejn ukoll qed jaraf sew kif ħaddem l-assi b'saħħithom li bena. Il-Grant Thornton qalet lill-Partit Laburista, isma' 50 snin il-Partit Laburista ser ikollu biżżejjed flus, ħajjiġġenera biżżejjed flus mill-40 miljun assi li għandu biex iħallas il-kontijiet kollha rikorrenti, il-pagi, l-insurances ta' kuljum. Mackay qal li l-flus li jinġabru maratoni minant il-poplu li l-partit jorganizza darbtej fis-sena bil-maqlub tal-Partit Nazzjonalista li organizza 4 kull sena huma wkoll importanti u l-qudiem se jservu favur investimenti fi proġetti kapitali apparti kampanji elettorali. Sostna li l-gvern ma jistax ikun b'saħħtu mingħajr partit b'saħħtu. Waqt Ricky Debates fejn id-dibattitu kien iffukat primarjament fuq is-sitwazzjonijiet finanzjarji tal-partiti, ma stax toħroġ iżjed ċara d-differenza teżisti. Hawnhekk is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista ikkonferma li d-dejn tal-partit tiegħu u ta' 32 miljun euro. U ddikjarajna li għandna 32 miljun dejn. Dikjarazzjoni. Dan mill-ġdid kien il-kontra dak li qal il-Kap Nazzjonalista Alex Borg fil-bidu ta' din il-ġimgħa meta qal li d-dejn tal-Partit Nazzjonalista u ta' madwar 11 miljun euro waqt li t-tanta iqarraq bis-sitwazzjoni prekarja. Però id-dejn tal-Partit Nazzjonalista qiegħed madwar 11.7 miljun. Iżjed minn hekk waqt il-programm, Bonello der mill-iżjed skomdu meta ġie mistoqsi kif il-Partit Nazzjonalista se jsolvi din il-mażra li għandu monqu. Kif solvu d-dejn? Aħna sempliċi ħafna. Aħna meta l-ewwel nett ilna dejjem. Sanittant, meta l-argument qam dwar il-kumpaniji u s-sussidjarji li għandhom iż-żewġ partiti, Leonid Mackay qal il-Partit Laburista u l-kumpaniji tiegħu inkluż One għandhom biss farka jew frazzjoni tad-dejn li għandu il-Partit Nazzjonalista. Ricky Debates ukoll tratta il-kwistjoni riċenti dwar l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika li jsir perjodikament mill-awtorità xandir u kif dan jikkuntrasta ma' dak iżjed fatwali mill-kumpaniji tat-telekomunikazzjoni f'pajjiżna li f'ħin reali ikunu jafu kull dar xi tkun qed issegwi fuq televiżjoni bliema stazzjonijiet u l-ħinijiet tal-ġurnata. Iżda s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista baqa' jmeri din it-teknoloġija moderna u minflok qal l-istatistika minn madwar 200,000 set of boxes fid-djar ma tagħtix numri vera. Anke jekk din hija analiżi dettaljata li wkoll tintuża minn diversi pajjiżi bħal ġirien tagħna fl-Italja biex ikejlu l-udjenzi vera li jkollhom f'kull ħin tal-ġurnata. Da mhux servej li għamiltina, dan huwa servej tal-Melita il-Melita u l-Epic. Dawk mhumiex actual numbers. Bonello iżda jippreferi joqgħod fuq l-indikazzjoni minn setta mistoqsijiet li jsiru bit-telefon li 300 persuna tant li sostna l-metodoloġija tal-istħarriġ tal-awtorità xandir ikorretta anke jekk din għada identika għal kif kienu jitkejlu l-udjenzi f'pajjiżna 20 ta' snin ilu.